Illum għandna l-bufula tal-imrewħa. Dan hu l-iżgħar għasfur li jbejjed f'Malta. Insibu ħafna speċi ta' buful u dawn jaqsmu familji differenti. Dawn it-tip ta' buful bl-Ingliż jissejħu ċistikolas u nsibu ħafna speċi minnhom fl-Afrika. Fl-Ewropa nsibu din l-ispeċi biss. Dawn huma tip ta' buful żgħar li nsibu ħafna drabi fil-pjanuri bil-ħaxix. Fil-fatt irrixu l-kuluri tagħhom jagħmilhom kamuflax ħafna ma' żbul u ħaxix niexef. Bil-Malti tissejjaħ tal-imrewħa minħabba demba li propja qisu mrewħa. L-isem Ingliż tagħha, Zitting ċistikola, jiddeskrivi l-ħoss li tagħmel li huwa dan. ċert li dan huwa ħoss familjari ħafna u forsi ġieli maħtu dan l-asfur daqs naqra joqmos fis-sema meta kontu fil-kampanja, dak ikun ir-raġel li jkun qed idur fuq it-territorju tiegħu. Ir-raġel jibni l-qafas ta' numru ta' bejtiet u mbagħad jipprova jikkonvinċi kemm jista' nisa jitgħamru miegħu. Il-mara mbagħad tkompli tlessi l-bejta u tbitu tieħu ħsieb il-frieħ waħedha. Il-bejta ta' din l-ispeċi tkun forma tal-embut pjuttost tawwali fi troffa ħaxix f'xi għalqa jew xi ġenb ta' trejqa. Troffa ħaxix li għalina hija insinifikanti tista' tfisser id-dinja l-bufula tal-imrewħa li għandha l-bejta fiha. Għalhekk importanti li meta nkunu fil-kampanja ma nafġux bla d-doċċ, nibqgħu dejjem fil-passaġġi u nżommu l-klib tagħna biċ-ċinga biex ma nħarbtux ħajjed ħlejja oħra. Il-bufula tal-imrewħa hija sfur residenti. Il-klima tagħna tippermettilhom jibdew bejtu kmieni u bħalissa fi frar diġà hawn il-bejtiet bil-bajt.